Ħalsafi se jkun qed jinbidel fraħan li jadatta għal persuni bid-dimensja. Dan kif ċentru ta' matul il-jum ġdid se jkun qed jilqa' fih persuni bid-dimensja sa tmiem din is-sena. Iżda biex dan iseħħ ir-residenti kollha ta' Ħalsafi se nagħtaw taħriġ u anke għajnuna biex ikunu jafu kif għandhom iġibu ruhom ma' dawn in-nies. Għan ewlieni għal dan il-proġett huwa sabiex in-nies bid-dimensja ma jibqgħux magħluqin bejn l-erba' ħitan ta' djar, iżda jintegraw mal-komunità. Il-professur Charles Sherry, espert f'dan il-qasam, spjega l-kunċett ewlieni ta' dan il-proġett. Inti tibda l-komunità fejn in-nies ġodi l-komunità tilqa' bidejja miftuħa persuni bid-dimensja u permezz hekk anki tgħinek tnaqqas l-istigma f'din il-kundizzjoni partikolari. Hija komunità li tkun marfa fuq dil-kundizzjoni, hija komunità li taraf il-bżonnijiet ta' dawn in-nies. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal kif dan il-proġett se jara wkoll x'inhuma l-bżonnijiet tal-familji ta' persuni bid-dimensja. Nafu li għal kull persuna li tbati bid-dimensja mill-inqas 4 persuni fil-familja ikunu qed ibatu psikoloġikament waqt li qed jagħtu l-attenzjoni lil dik il-persuna. Bil-ftehim li għadna kif iffirmajna ġewwa Ħalsafi bi preparazzjoni għal ftuħ ta' Day Night Care Facility ġewwa Ħalsafi qed nippreparaw flimkien mal-Kunsill Lokali il-preparamenti ta' għarfien ġewwa il-villaġġ ta' Ħalsafi. Is-Sindku ta' Ħalsafi Johan Mula saħaq kif il-komunità hija ħerqana sabiex tilqa' lin-nies bid-dimensja. Sal-lum l-uniku ċentru li huwa dedikat apposta lejn in-nies bid-dimensja hija dar Padova f'Għawdex u bekk issa Malta se jkollha l-ewwel ċentru ta' dan it-tip.